Waqt intervista fuq il-programm bil-fatti fuq One il-ġimgħa fil-għaxija, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela tkellem dwar il-5 snin bħala Prim Ministru ta' Malta u sostna li l-aktar ħaġa li żammitu għaddej minkejja l-isfidi li dan il-pajjiż affaċċja kienet li dejjem ħass il-polz tal-poplu. Dan b'ħemel ta' deċiżjonijiet li dan il-Gvern ħa favur kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu Malti u Għawġi. Hawnhekk il-Prim Ministru fakkar fil-miżuri ta' Children's Allowance, iż-żieda fil-pensjonijiet u 140 miljun euro li se jibqgħu fil-bwiet tan-nies riżultat ta' tax cuts. Li għall-ewwel darba dal-pajjiż jixraqlu li jkollu viżjoni li tħares ħafna fit-tul. Rajna l-2050, target intermedjarju l-2035, jiġifieri 10 snin oħra, imbagħad it-target finali jkun 25 sena oħra. Għandna ditta esperti internazzjonali ġamlet dax-xogħol f'diversi pajjiżi li qiegħda fi stadju avvanzat u nemmen li din il-policy tkun waħda illi ġib l-stakeholders kollha flimkien, tibni fuq il-Labour Migration Policy. Taqqat id-diversi setturi li fihom jaħdem pajjiżna l-enerġija, s-saħħa, l-qasam tax-xogħol u ġib sinerġija flimkien fejn qegħdin illum fejn irridu nkunu 10 snin oħra, fejn irridu nkunu 25 sena oħra. Mistoqsi dwar ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali il-Prim Ministru sostna li din ir-riforma hija meħtieġa minħabba diversi abbużi li qed isiru fis-sistema ġudizzjarja. Ir-riforma li se nagħmlu li nittama li ħadd ma jipprova jdawwara kif għamlu fil-jiem li għaddew bħala xi riforma li rridu naqsu l-aċċess għall-ġustizzja. Din se tkun riforma oħra fejn se nuru illi l-aċċess għall-ġustizzja se nkomplu nsaħħuh, però jkun approach li jkun wieħed holistiku li jirrispetta drittijiet ta' kulħadd li fuq kollox jiżgura illi ħadd ma jabbuża aktar mill-lodot tal-ġustizzja imma li tkun qiegħda verament isir il-ġustizzja sħiħa u vera. Il-Prim Ministru qal li l-ġimgħa d-dieħla ser jitħabbar il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-promenat ta' Birzebbuġa li se jara 5 proġetti flimkien. Ġimgħa d-dieħla immorru nniedu il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-promenat ta' Birzebbuġa se jkun hemm Chris Bonnet u Omar Farrugia miegħi u għad-distrettu kolli li fih nikkontesta jien ukoll Birzebbuġa ħaqqa li nagħmlula dal-proġett sabiħ tal-promenat ta' riġenerazzjoni jixraq lil-lokalità bellezza ma nistgħu nġibuha ħafna u ħafna aktar sabiħ, imma ħafna u ħafna proġetti in the pipeline, spazji pubbliċi ġodda sena d-dieħla għandna 19 li se nkunu qegħdin nieħdu li huma sostanzjali bħala daqs barra proġetti oħra, sensiela ta' ħidma għaddejja.